Il-ġustizzja fil-Partit Nazzjonalista ssir bluċuħ lil Ninu Zammit wara li tasaħtu kollha l-Partit remewh, imma lil Gatt li kellu kont bankarju l Iżvizzera dak ma jimpurtax, lil dak Robert Aquilina ma keċċiex, għax Gatt Jista imma Ninu Zammit le. Hekk qalulna attivisti nazzjonalisti minna isfel ta' Malta u li tkellmu ma' News wara dan l-istazzjon l-erba' rapporta dak li żvela l-perċimes tal-għaqda estremista Repubblika Robert Aquilina dwar Carol, il-kap veru attwali tal-Partit Nazzjonalista. Waqt intervista fuq il-podcast ta' Riki Karwana, in-nutar tal-Kurja Robert Aquilina żvera kif kien li keċċa lill-eks Ministru Ninu Zammit mill-Partit Nazzjonalista. Riki Karwana refera għal politiċi fil-Partit Nazzjonalista li kellhom ammonti konsiderevoli ta' flus mhux iddikjarati barra l-pajjiż. Kien hawn li Robert Aquilina staqsi għal min qed jirreferi, b'Karwana jirrispondi la naf Ninu Zammit u lanqas Gatt. Hawn Aquilina jirrispondi: Tajjeb, kien hemm in-nesijhom 3 miljuni u nofs. Jiena ta' min kienu? Min għalija kienu naf Ninu Zammit taqqas Gatt xi ħadd minnhom. Hija keċċeħ mill-Partit. Hija keċċeħ mill-Partit. One News vela minn sorsi fih dan l-istess Partit Nazzjonalista li l-President Onorarju tar-Repubblika kien qed jirreferi speċifikament għal Ninu Zammit. Zammit li kien Ministru għal snin twal taħt gvernijiet nazzjonalisti kien spiċċat qaċċat il-barra mill-PN fi żmien it-tmexxija ta' Sajmin Busuttil wara nistab li snin twal qabel kellu xi flus barra l-pajjiż mhux iddikjarati. Iżda Gatt ukoll kellu storja simili fejn qabad li kellu kont bankarju fl-Iżvizzera li kien ilu miftuħ għal aktar minn 40 sena u l-iskontu nesa jiddikjarah għax qal li ma kienx hemm tranzazzjonijiet. Attivisti li tkellmu magħna qalu li Gatt għax dejjem kien il-favorit tal-familja Fenikadami Robert Aquilina ma keċċiex kif ġiel li Sajmin Busuttil jagħmel b'Ninu Zammit. Dan hu sens ta' inġustizzja fil-Partit Nazzjonalista. Jekk tkun parti mill-klikka jiddefenduk, jekk le ifarkuk. It-tkeċċija ta' Ninu Zammit mill-Partit Nazzjonalista kienet ġabet rabbja kbira fost votanti u attivisti nazzjonalisti, speċjalment dawk li jiftakruh fl-aqwa tiegħu politikament. Dakinhar ħafna nazzjonalisti kienu ħassew li l-Partit Nazzjonalista kien mexa b'mod inġust ma' Zammit, l-istess kif kien mexa mal-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon fuq każ simili.